Transport Malta fl-aħħar ġimgħat kienet fl-aħbarijiet b'mod regolari wara l-problemi kbar li ġabet magħha r-riforma fit-trasport pubbliku. Transport Malta kienet responsabbli mit-tfassil tar-rotot li waslu għal numru kbir tal-menti. Fil-jiem li għaddew id-deputat laburista Joe Mizzi talab lill ministru Austin Gatt jgħid kemm ġew impjegati nies fi grad ta' managers jew aktar fi ħdan Transport Malta fl-aħħar 3 snin. Mit-tweġiba tal-Ministru Gatt jirriżulta li fl-aħħar 3 snin kienu 37 persuna li ġew impjegati fi ħdan Transport Malta fi grad ta' manager jew aktar. B'kollox dawn l-uffiċjali qed jirċievu ħlas ta' aktar mill-1,000,000 euro fis-sena. Is-salarji ta' dawn l-uffiċjali varjaw minn 20,000 għal 70,000 fis-sena. Fl-istess ħin il-maġġoranza ta' dawn l-istess uffiċjali għandhom performance bonus ta' bejn 5 u 10% tas-salarji tagħhom. Dan minħabba li ħafna minnhom igawdu wkoll minn allowance għal karozza u għal petrol u minn allowance għal meta jkunu disturbati wara l-ħin tax-xogħol li b'kollox jammontaw għal medja ta' 10,000 euro oħra fis-sena. Skont Austin Gatt, Transport Malta qed tippjana li timpjega mal-11 persuna oħra fi grad ta' manager jew aktar matul it-3 snin illi ġejjin.